B'mod indirett iżda ċar ħafna, id-deputat Jason Azzopardi wieġeb lill-Adrian Delija li fuq Facebook qal li biex ikun hemm l-għaqda, id-deputati m'għandhomx jibqgħu jgħidu lil min qed jappoġġjaw pubblikament. Għalkemm hemm min qed jgħid li dan għamlu għax ma kienx hemm iktar deputati li lesti jappoġġjawh ma' dawk li diġà tkellmu, Delija argumenta li hekk il-Partit Nazzjonalista joħroġ iktar b'saħħtu. Iżda din l-idea ma tantx niżlet tajba ma' Jason Azzopardi li mar jitkellem fis-siġġiewi fuq kif fil-Partit Nazzjonalista għandu jkun hemm il-libertà. Aħna mhux il-Partit tal-Libertà tal-Espressjoni. Kif jiġi xi ħadd u jgħidilna ma tistgħux tiftħu ħalqkom. Jien ma rridx nispiċċa barrani f'dari. Mhux sew. Jason Azzopardi għamel diskors jitkellem fuq l-esperjenza politika u kif iblaħ min jaħseb li jaf kollox. Fil-waqt li fakkar li f'kull tellieqa għal kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm deputati li appoġġjaw kandidat jew ieħor. Mingħajr ma nisforza il-fehmiet tiegħi, però nkun qed nonqos ma naqsamhomx magħkom f'dawn il-mumenti, f'dan il-mument ta' prova. Kien hemm il-kontest tal-kariga ta' kap fis-77. Edifene Kadami, Guido, Censu Tabone. Kien hemm deputati ma' wieħed, ma' liħor u ma' liħor. Xi ħaġa ta' barra minn hawn? Għalhekk għal Azzopardi m'għandix diffikultà jitkellem fil-miftuħ. Jien ma nsib ebda diffikultà li jkun hemm deputat li b'sinċerità jgħid jiena nħossi li t-tali bħalma qed nagħmel hawn jien, I'm standing up to be counted għal dan ir-raġel, jixraqlu. Intant, fis-siġġiewi reġa' spikka id-diskors dwar kemm hu maqsum il-Partit Nazzjonalista. Bedwin Vassallo jagħmel sforz biex jikkonvinċi lill-partitalji li ma waqgħetx id-dinja. Meta xi ħadd mid-deputati jibda jaqsam l-idejat tiegħu u jgħid nixtiequ nagħmlu xi ħaġa aħjar, kieku jindim minflok hekk nagħmilha mod ieħor dal-siġġu ma jfissirx li jiena qed niddisprezza l-min ġabda. Iżda Azzopardi bħal David Casa fl-aħħar jiem qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jibqa' sejjer hekk. Hemm bżonn ninaqdu għax l-avversarju tagħna mhuwiex liħor jew l-oħra fih dan il-partit.